Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Fondazzjoni Women for Women ftit jiem bis-silbot minn jum il-mara f'nhar it-8 ta' Marzu tellat Expo immirat biex twassal informazzjoni lin-nisa dwar is-saħħa u l-benessere tal-mara. One News attenda għal din l-Expo fejn hemmhekk tkellem ma' Elaine Compagno li hija l-General Manager fih dan il-Women for Women Foundation fejn tlabnija tgħaddilna aktar informazzjoni dwar il-Women's Health and Wellbeing Expo ta' din is-sena. Illum organizzajna din l-event Women's Health and Wellbeing Expo biex nqajmu awareness fuq l-issues li jiltaqgħu magħhom in-nisa li naħseb in-nisa bejniethom ma tantx nitkellmu fuqhom u kienet importanti li nlaqgħu dawn in-nisa kollha u dawn l-stands u dawn l-esperti fuq l-issues tas-saħħa tal-mara biex nitalmu iktar fuq dawn l-affarijiet importanti. Din hija llum fundraiser in-aid tal-Women for Women Foundation. F'din il-fira iltqajna ma' Lina Sultana, senior staff nurse li taħdem fiċ-Ċentru Nazzjonali tal-Screening fih dan il-kura primarja, fejn tkellimna magħha dwar kemm huwa importanti li mara tagħmel l-screening regolari sabiex ikun hemm nuqqas fl-imwiet u fl-iżvilupp tal-kanċer. Il-Ċentru Nazzjonali tal-Screening fih dan il-kura primarja joffri servizzi ta' screening għan-nisa. Bażikament għandna 3 servizzi li jipprovdu dan is-servizz, l-screening tas-sider, l-screening tal-musrana l-kbira u l-screening tal-utru. Importanti li mara tiskrinja b'mod regolari għal fatt għaliex nies li ma jkunu għandhom l-ebda sintomi ta' xejn, li minna li jom għandhom xejn, l-screening jista' jsib bdil f'xi sistemi li qegħdin niskrinjaw u allura jekk insibu li hemm xi abnormalities nistgħu nittritjawhom minnu fih ħalli dejjem innaqsu r-riskju milli jiżviluppa l-kanser u naqsu wkoll il-mortalità. Kull min jixtieq jagħmel xi testijiet jista' jagħmel dan permezz ta' appuntament billi jċempel liċ-Ċentru Nazzjonali tal-Screening fih dan il-kura primarja fuq 2122 7470 jew 2122 7471.